Il-lejla tajba ħbib tiegħi qiegħed nagħmel dan il-video blog l-għada li ħarġet il-penalità ġdida li t-tim favorit tiegħi dabbar imma penalità ħarġet sewwa fit-8:15 ta' 22 ta' Mejju 2023, jiġifieri 30 minuta nofs siegħa qabel bdiet il-logħba kruċjali kontra Empoli fit-taqtija għaċ-Champions League. Ma kienx l-ewwel darba li fil-jum tal-logħba ħareġ verdett, fakkarna ħafna anke fil-logħba mill-Europa League kontra Sporting Lisbon, ġifieri dawn it-trakki drajnihom u din is-sentenza x'tgħid? Din is-sentenza kellha skop wieħed biss li dak li ntqal fl-20 ta' Jannar iktar minn is-sena meta l-Juventus ingħataw 15-il punt penalità li ġew imrodda lura lill-Juventus għax qalu sabu xi żball jew iktar minn wieħed fis-sentenza imma mbagħad kellha terġa' tingħata. Hemmhekk tir wieħed. Il-Juventus għandhom jiġu wara ir-Roma. Jiġifieri il-Juventus barra kif nintenni mill-kompetizzjonijiet Ewropej. Din mija xejn ħlief vendetta sportiva, jekk tista' tgħidilha sportiva, li il-President tal-UEFA minħabba il-Juventus kienu il-pionieri li rridu jiffurmaw is-Super League li wara f'April tal-2021 u għadhom wieħed minn 3 timijiet li lhom il-ġurnata qegħdin jagħmlu parti minnu u minħabba f'hekk u issa anke nagħti iktar il-qudiem spjegazzjoni għalfejn qiegħed ngħid dan. Mela ħanibdew biċċa biċċa ħalli ngħid il-fatti ta' kif ġraw l-affarijiet. Juventus illi kif qed weħlu l-bieraħ 10 punti penalità, ġieri minn 69 punt niżlu għal 59 punt u dan kien il-5 ġudizzju u fl-ebda ġudizzju minnhom il-punti qatt ma qablu. U din huwa bir-raġun biex ta' min jgħid illi sentenza fuq il-capital gains, jiġifieri fi kliem Malti li jinftiem fuq il-profitti ta' meta wieħed ibbieħ u jixtri players m'hemmx. Allura la m'hemmx regola ma tistax tagħti kastik. Issa din ġrat minn timijiet ta' Milan ħalli nsemmi l-wieħed u laqas il-ieħor ġrat minn timijiet oħra lil minn Milan ukoll ħalli nkun qed kollox imma dawn kollha ħelsu appunti. Kien hemm każ wieħed jekk minn ser żball tat-tim li llum m'għadux jeżisti imma sa ftit ta' snin ilu kien fis-Serja il-Kiev u Verona li jekk minn ser żball tnaqsulhom ġiex punti imma dik subject to correction fuqha ma meqbija sa fejn naf jiena ħadd ma daħal ġo dal-kawos li ttefgħu fih lill-Juventus. Issa, allura jistax bniedem li jikkwantifika li kif ħarġet il-penalità ħa nitkellem Malti sempliċi. Meta nuża l-kelma tikkwantifika tfisser jista' xi ħadd jgħidli kif qegħdin jaslu għal dawn in-numri fuq l-imbażi kif daqqa 15 u daqqa 12 u daqqa 11 isa rota della fortuna. U daqqa nsemmu s-Serja B, imma s-Serja B ma stax jitfawnax u ma tiġener qegħdin għall-kub tagħhom u jkomplu jinżlu u ma tmux għall-kub tagħhom jinżlu ċom l-isfel mal-art. Ġeqqasu laqqas huma stess ma jafu x'kif anka ħajjgħidu x'sar amministrattivament ħażin. Issa, in a nutshell, din xi tfisser? Din hija mhux ġustizzja sportiva imma inġustizzja. Hawn saltnet il-forza u s-saħħa. Din hija l-liġi litteralment tal-ġungla. Jiġifieri jekk li jiġik ġo moħħok taqbad u tfajru. Sempliċiment hekk kien dan il-każ. Issa,
F'dan il-kaos kollu minn weħlu il-coach. Issa minix qed niddependi l-Allegri għax Allegri l-ewwel wieħed li daħ l-istaġun għażaqa. Imma u x'inhu hu kien qed imexxi t-tim. Weħlu l-plejers u fuq kollox weħelna aħna is-supporters għax issa fis-sena li ġejja żgur barra mill-Ewropa. U ma nafux laqas is-snin ta' wara. Issa Juventus għadhom qegħdin jistennew il-motivazzjoni tas-sentenza minn ġdid ħalli jaraw possibilità immorrux jagħmlu rikors. Liema rikors mhux faċli jiġi aċċettata xi Juventus kienu qegħdin jimmiraw għal tnaqqis 5 punti biss jew saħansitra x-xogħliment. Imma x-xogħliment ma setgħux jiġibuh għax hemm diriġenti illi għandhom kundanna fuqhom imma hemm seba' oħra li ġew meħlusa. Issa fil-bidu ta' dan il-video jiena għedt dan huwa kollox maħsub bħala vendetta. Mela, Eva Kristillin li kienet persuna ħafna viċin il-Juventus imma llum qiegħda komda iddabbar kemm xa flus ma' dak il-President tal-UEFA li gideb fil-kurrikulum tiegħu sabiex u jsir il-President tal-UEFA. Stqarret jew ħarbet l-kelma li l-Juventus mhumiex f'relazzjoni tajba mal-UEFA minħabba l-avvenimenti li jiena diġà spjegajt u minħabba f'hekk Ceferin ħalifa totalment li minħabba d-differenzi personali li għandu mal-ex-president tal-Juventus Andrea Agnelli iwaħħalha lit-tim. Issa jiena daqjem neqpan sostni illi dak li jiġi miksu fil-ground ħadd u xejn ma jħassru. Din total farsopoli ta' 17 sena ilu u iktar għal dal-każ. Mela, jekk il-Juventus jirbħu l-aħħar ġiex logħbiet li huma ta' nhar il-Ħadd kontra l-Milan u l-aħħar logħba kontra Udinese, xorta ikunu għadhom fiċ-ċans li matematikament taċ-Champions League hija remotissima. Imma li jistgħu jagħmluha għaż-żewġ kompetizzjonijiet minuri oħrajn tal-Ewropa, jiġifieri l-Europa League u l-Conference League. Imma minħabba l-biża' kbira li għandhom fil-15 ta' Ġunju li ġej. Jiġifieri 11 jum wara li jintemm il-kampjonat u l-istaġun sportiv jispiċċa fit-30 ta' Ġunju. B'laqgħa waħda feġġet l-ewwel udjenza ġifieri ħammorru ħanibdew issa t-tieni każ tal-ixxu tal-pagi. Mela dan kollu xirrid ngħid. Ħalli jekk jaraw huma nikkwalifikajna ħajaġlu kemm jifilħu sa 30 ta' Ġunju ħalli toħroġ penalità minn ġdid. Ħalli jekk ikun kollox pjan maħdum bitzilla li kif qed il-Juventus jispiċċaw barra mill-Ewropa, mill-kompetizzjoni Ewropea ħalli nkun iktar ċar. Issa, paralleli ma' dan kollu, il-UEFA qed tistenna l-eżitu jew għandha x'idea milli tiġa qrajt dokumenti mill-Prokura ta' Turin ħalli tkun lesta li titfa' Juventus il-barra. Issa, ġieli dana huwa pjan bitzilla ta' kif qed isiru l-affarijiet ħalli jkissru mill-ġdid lill-Juventus. Nerġa' ntenni min għamel iħallas, imma f'dak każ kien fiċċa li l-Juventus ma għamlux l-affarijiet waħedhom, ġew minn timijiet oħrajn fil-passat, ġew meħlusa timijiet oħra fil-preżent, imma kif għedt Juventus il-kelma bleżgħet bl-Ingliż hija the scapegoat. Issa, 3 personaġġi li żgur mhumiex Juventini li huma Mourinho li niftakru l-passat tiegħu interista.
Marotta li minkejja li ħadem mal-Juventus illum huwa dirigent tal-Inter li huma rivali kbar tal-Juventus kif ukoll Lotito. Kollha kemm huma qablu b'xi mod jew ieħor Mourinho billi qal li din hija farsa sħiħa għax li kieku kien jipprepara lit-tim tiegħu ta' Roma llum. Mod ieħor kieku jaf dil-penalità Marotta qal li hemm bżonn bidla fil-ġustizzja sportiva filwaqt li Lotito qal li ringrazzjaw il-Juventus għax fil-passat riċenti kellhom tim glorious u li ħadd m'għandu jifrax naqsilhom 10 punti u forsi għamlu li għamlu biex jissaħħu t-tim u mbagħad huwa qal li l-Juventus jiġġieldu l-każ tagħhom fil-post opportun. Issa hawnhekk wieħed jew it-tlieta li huma xi aktar minn wieħed kollha għandhom common denominator li mhumiex qed jaqblu mal-affarijiet. Lili minn dan kollu Juventus għandhom ukoll il-każ mill-ġdid miftuħ tal-Prisma quddiem l-ambitu penali u f'daqs madwar siegħa u nofs ilu tkellem is-sit tal-Juventus John Elkann. Kien hemm għajdut tul il-kors tal-ġurnata li l-President tal-Juventus Ferrero qal lil Elkann biex ibih il-Juventus. Jiena dak hu għajdut imma li żgur Elkann qal li l-Juventus kemm il-darba ddew minn dawn il-mowx u tsunami għajnu kemm eżatta u ħarġu b'tar b'saħħithom. Huwa talab lil coach preżenti Allegri biex għall-aħħar ġiex lobiet jagħmel li kemm jiflaħ forsi t-tien jasal full ground tal-kompetizzjoni Ewropea u mbagħad fl-istess ħin jew pressopoko jidher li ħarġet anke l-aħbar minn ġo Radio Bianconera li Allegri ħajtem l-avventura tiegħu ma' Juventus wara dan ġiex lobiet għax postu m'għandux iktar hemm u rrid jiftiem mal-bord peress għandu kuntratt ta' sentejn oħra kif se jispiċċaw. Fuq Allegri jiena nemmen li mir-ritorn tiegħu huwa falla bil-kbir kull objettiv. Imma mbagħad dawk ikollna ċans nitkellmu quddiem. Jiena da parti tiegħi nixtieq nawgura lil Gravina li ħantih il-Mathematician of the Year għax kif ġejjin l-eżamijiet tal-istudenti qed tagħtihom reviżjoni tajba ta' kif jaħdmu l-matematika billi tżid u tnaqqas u terġa' ġib l-affarijiet indaqs il-punti u mbagħad terġa' tnaqqas u żżid qed tagħtihom test tajjeb. Nawguralek u kompli sejjer kif inti sejjer. Jien l-aħħar ħaġa ħanejt u ntemmaw. Ħaddulna l-punti, ħatieħdulna l-kompetizzjoni Ewropej, ħaġa waħda minnhom se tieħdulna l-imħabba lejn din l-arma. Il-lejla tajba, forza Juve u fino alla fine, saħħiet ħbieb.